Għatkelkom ġo fikom inside your body illi ma tridux. Għatkelkom ġo fikom illi ma tridux. Nibda jien? Tista' tkun xi ħaġa li tfajt inti? Ma tista. Xiġifieri? Ma rittix. Mela, ħanibda jien. Għax avventajt li nagħmel praspura. Tibda jien? Mela, meta konna żgħar, aħna konna mmorru nista' nsemmi l-post għax ma naħsib li għadu jeżisti is-sabor. Tiftakru is-sabor? Dak kien bar fuq il-peppermint. Laqas peppermint ma jeżisti? Peppermint, Għadu? Għadu, peppermint. Ma nafx għadu ġizmu hekk. Kien tajjeb. Issa, konna morru hemmhekk u dak kellhom xarba, mhux ħanajt ix-xarba x'inhi, imma x-xarba kien ikun fiha dudu. Tajjeb, dudu ġo fiha illi kienu jgħidu l-għajdut kien illi inti tixrob din ix-xarba bid-dudu ġo fiha. Messikana. Id-dudu mbagħad meta jisserġu l-istonku jisplodi u inti tiġi iktar happy. Tajjeb, imparole povere. U inti taf kif tiġi dik is-serata li tkun għadek żgħir, tkun iblaħ, ma tkunx is-suq u tkun ħadd titkessaħ. U jena ħadċi ftit minn daw il-xarbet bid-dud, ġifieri id-dudu kelli ġo fija u dejjani. U sammek ma ġara xej. Mbagħad mort id-dar u inti bejn tkun tikka żgħira imlaħlaħ u bejn tkun mindut fuq is-sodda u tibda ddur bik. Bdejt naħseb illi ġo zaqqi għandi dawk id-dudis. U noni minn hemm li hemm ġraw affarijiet kbar illi ma nixtieqx li narġa' niftakarhom. Minn dakinhar lem ix-xarba kien li kien qed jistrih fiha d-dudu ma ħarist iktar leha. Qed tifhmuni? Nitkellmu kelli forsi 17-il sena u li m'għandi 41 daqshekk ġifieri. Id-dudu ħatali l-aċċ.